Il-kola se tkun qed tiżdied b'aktar minn 9 euro fil-ġimgħa iżda mhux aktar minn 10 euro. Sostna dan il-Ministru Clyde Caruana f'konferenza li wassal relatata mal-pre-budget fejn preżenti kien hemm diversi msieħba soċjali. Fid-dokument preżentat intqal li l-inflazzjoni u konsegwenza tek il-prezzijiet qed jiżdiedu minħabba l-fatt li l-maġġoranza tal-merċa u prodotti li hawn f'Malta u Għawdex huma kollha importati. Għaldaqstant kemm sforz l-effetti tal-pandemija kif ukoll bl-imbatt tal-gwerra fl-Ukrajna kien inevitabbli li l-pis jinħass fil-but tal-poplu. Madankollu meta mistoqsi fost oħrajn minn Net News dwar kif il-Gvern se jkun qed jgħin liċ-ċittadin u dan kollu wasemma l-kola u indika li se jinħareġ ċekk addizzjonali lil dawk vulnerabbli, proposta riċiklata li kien diġà wieħed fil-budget li għadda. Barra l-għoli tal-ħajja sezzjoni irrid ngħid sinifikanti f'pajjiżna, sezzjoni tal-poplu tagħna ser ikunu qegħdin jirċievu kumpens addizzjonali. Dal-Gvern kellu l-kritika illi batna ċekk qabel l-elezzjoni, imma ser inkunu qegħdin nuru bl-aktar mod ċar illi aħna ċekk ma nibatuħx biss qabel l-elezzjoni. Filwaqt li Clyde Caruana wieħed li se jagħti 600 miljun euro lill-familja Maltin u Għawċin biex jilqaħħom minn prezzijiet tal-enerġija u l-ikel, fid-dokument preżentat intqal li l-prezzijiet qed jiżdiedu drastikament meta kkumparati mal-qbija tal-Istati membri minħabba li qed ngħixu inflazzjoni aktar baxxa. Madankollu kollox qed jindika li l-inflazzjoni u l-prezzijiet fix-xhur li ġejjin se jkomplu jiżdiedu u għadu mhux ċar soluzzjoni se jkun qed joffri l-Gvern Laburista. Clyde Caruana insista li l-Gvern għandu joqgħod attent għall-ispiża tiegħu fejn fix-xhur li għaddew kien insista li jrid jaqta' 200 miljun euro mill-infiq tiegħu bl-Università ta' Malta tkun l-ewwel vittma. Mistoqsi minn fejn se jkun qed ikompli jaqta' Clyde Caruana ma weġġebx iżda minflok iddefenda l-amministrazzjoni preċedenti. Jekk l-amministrazzjoni ta' qabel kienu qed jaħlu l-flus, staqsejtni. Mhix kwistjoni jekk l-amministrazzjoni ta' qabel kienu qed jaħlu l-flus. Naħseb hija kwistjoni li l-ebda amministrazzjoni oħra qabel tal-inqas jien li għandi 37 sena ma niftakar li kienet iffaċċjata minn l-ewwel pandemija u bil-kemm il-pandemija dan temmet li ma tfaqqax gwerra. Fil-waqt li ftaħar bitnaqqis fil-qat li qed jirreġistra pajjiżna madankollu kelliema l-imsieħba soċjali ġibdulu l-attenzjoni illi l-kwalità tal-ħajja fid-dinja tax-xogħol mhux l-ideali, illi għandna skjavi moderni u li mhux kull ma jleq u għadeb. Iżda il-Ministru ftit li xejn ta' każ dawn l-istqarrijiet. Għandna tmien l-ogħla rata ta' nies jaħdmu fis-suq tax-xogħol. Il-pagi żdiedu, naħseb illi n-nies tkellmu għal darbtejn issa. Intant, brabta madankollu Caruana kien mistoqsi dwar il-platform u gig workers, ħaddiema ħafna minnhom barranin li ta' kuljum f'pajjiżna qed jiżdiedu. Caruana jammetti li hemm problema. F'dak li għandu x'jaqsam il-platform workers, ir-remit ta' xi ġriemek fil-leġiżlazzjoni u lil minn hekk ukoll jaqa' taħt id-Dipartiment Industrijali u r-relazzjonijiet tax-xogħol DIER illi huwa taħt Ministeru ieħor. Madankollu li nista' ngħid huwa illi jiena aware li d-DIER qed jara iva kif ikun hemm l-updating ta' ċertu leġiżlazzjoni għaliex qegħdin jitkellmu mal-employers li jaħdmu f'dan il-qasam. Tweġiba illi biha farfara fuq is-Segretarju Parlamentari Andy Ellul illi jaqa' taħt l-uffiċċju tal-Prim Ministru Roberta Bela.